Il-budget għal din is-sena inqara f'Ottubru, iżda ħafna mill-miżuri daħlu fis-seħħ mal-bidu tas-sena l-ġdida. Fost dawn hemm dik li permezz tagħha l-ħaddiema se jerġgħu jibbenefikaw mit-tnaqqis fit-taxxa ta' dħul. Mal-ewwel żieda fil-pensjonijiet fl-ewwel 25 sena, din hija miżura ewlenija tal-budget għal din is-sena, maħsuba għal dawk bidħul baxx jew medju. B'hekk dawk li ma gawdewx mit-tnaqqis fl-income tax fl-aħħar sentejn se jgawdu din id-darba. Bil-bidliet li se jsiru persuna waħedha li taqla sa 9,100 euro, koppja b'dikjarazzjoni konġunta li jaqilgħu sa 12,700 euro u persuna b'dikjarazzjoni ta' ġenitur li taqla sa 10,500 euro mhux se jħallsu taxxa. B'hekk persuna waħedha li taqla sa 19,500 euro se tifranka sa 90 euro taxxa fis-sena. Koppja b'dikjarazzjoni konġunta li jaqilgħu sa 28,700 euro se jiffrankaw sa 120 euro f'taxxa. Persuna b'dikjarazzjoni ta' ġenitur li taqla sa 21,200 euro se tifranka 105 euro f'taxxa fis-sena, jew 210 euro fis-sena f'każ ta' koppja miż-żewġa li jaqilgħu sa 21,200 euro kull wieħed. Bil-komputazzjoni ġdida tat-taxxa se jgawdu 160,000 ħaddiem. Din il-miżura tidħol fis-seħħ wara li fl-aħħar 3 snin tħabbar tnaqqis fl-income tax minn rata ta' 35% għal waħda ta' 25% għal dawk bidħul sa 60,000 euro.